qbilna fl-aħħar tal-laqa illi l-gvern li issa konkluda l-abbozz tal-liġi permezz tal-esperti legali naddu din kopja tal-abbozz lill membri kollha tal-Kunsill li hemm illum, nadduha wkoll l-Oppożizzjoni biex jarawha, nittamaw li jkun hemm qbil fuq il-kontenut tiegħu tal-abbozz, nhar it-tnejn inresqu l-ewwel qari, dak jippermettilna biex ġranet wara nippubblikaw kollox fuq il-Gazzetta tal-Gvern. L-ewwel li il-forum jibdew jiffurmaw parti mill-Kunsill, it-tieni li dak li ngħidulu l-Kumitat tas-Soċjetà Ċivili li sal-lum kien diġà rappreżentat fil-Kunsill, però kien rappreżentat fil-forma ta' chairman preżenti tal-MCSD. Issa minflok aħna ser ngħidu li ser ikun hemm id-dritt li l-NGOs dawk li jaħdmu fil-soċjetà ċivili jażlu persuna minn bejniethom u dik il-persuna tkun hi li tirrappreżenthom bil-vuċi tagħhom madwar il-mejda tal-MCSD. U l-istess ukoll għal Għawdex, minħabba li Għawdex hija gżira bl-insularità doppja bir-realtajiet partikolari tagħha, biex il-vuċi tagħha wkoll inresquha fil-qalba tal-laqgħat tal-MCSD.